Segwaċi tal-Kamra Sportiva ġejt mitlub ngħaddi ftit kummenti dwar sfortunatament it-telfa tal-ex captain Juventin Gianluca Vialli li ħallina sew il-bieraħ 6 ta' Jannar 2023 fl-età ta' 58 sena. Vialli li twieled fl-1964 ġewwa Cremona, nistgħu ngħidu illi kien għalina l-Juventini li wieħed mill-idoli tagħna saħansitra l-captain li jolla it-tazza taċ-Champions l-aħħar waħda li rbaħna fit-22 ta' Mejju tal-1996 ġewwa Stadju Olimpiku ta' Ruma. X'għandna x'ngħidu dwar Vialli? Vialli beda l-karriera tiegħu mal-Cremonese u mbagħad għamel 4 snin għax kien fl-1980 li beda magħhom, fl-1984 ingħaqad ma' Sampdoria fejn ta' min jgħid illi ma' Sampdoria rebaħ 3 Koppa Italja u anke il-famuż u l-uniku lig tal-blu ċerkjati fl-1991. Mal-Juventus rebaħ kampjonat, Koppa Italja, it-tazza taċ-Champions, kif ukoll anke it-tazza UEFA u wara li rebaħ it-tazza taċ-Champions mal-Juventus u ta' min jgħid li meta akkwista minn Sampdoria għal dak il-żmien kien transfer rekord mondjali fl-1992 u wara kien ingħaqad bħala player coach ma' Chelsea fejn anke ġewwa l-Ingilterra kiseb diversi unuri mal-Blues ta' Londra fejn saħansitra anke rebaħ it-tazza tat-tazzi. Rebaħ it-tazza tat-tazzi darbtejn u b'hekk huwa wieħed minn 9 players fil-kontinent Ewropew li rebaħet lit-tazzi ewlenin li kienu jeżistu dak iż-żmien, ġifieri it-tazza taċ-Champions, it-tazza UEFA kif ukoll it-tazza tat-tazzi. Jiena il-Vialli niftakru jilgħab u forsi l-sentej tiegħu mal-Juventus ma kinux daqshekk sbieħ bejn adattament bejn kien kiser saqajh. Jiġifieri imma dik ir-rovesċjata li huwa għamel mal-Cremonese minn hemm l-inbidlet il-karriera tiegħu mal-Juventus. Jiġifieri bekk aħna l-Juventini naraw il-mimmi tajnejna. Jiena nsejjaħ lil-Vialli bħala l-bniedem tal-mirakli u forsi tgħidlu għalfejn. Ir-raġuni hija li rebaħlik ma' Sampdoria mhux tim li jirbaħlik kull sena, ġifieri sallu għandu l-uniku lig tagħhom biex tirbaħ it-tazza taċ-Champions mal-Juventus naħseb miraklu ieħor kien, ġifieri, u wkoll l-iktar waħda reċenti fajnejni li kien parti mid-delegazzjoni Taljana li rebħet it-tazza tal-Ewropa tan-Nazzjonijiet f'Lulju tas-sena 2021 fil-finali ġewwa Wembley. Ta' min jgħid xi ħaġa għalina l-Maltin interessanti, il-Vialli kien skurja l-ewwel goal tiegħu man-Nazzjonal kontra Malta u sewwa skurja l-aħħar goal tiegħu man-Nazzjonal ġewwa taqali kontra Malta. Mbagħad minn hemm ma komplejniex naraw jilgħab mat-tim nazzjonali Taljan. Dik forsi l-unika ħaġa forsi tista' tgħidilha teba li forsi mal-tim nazzjonali Taljan qatt m'għamel dak l-impatt kif għamel dak iż-żmienijiet bħal Roberto Baggio qed jiġini ġo moħħi. Biss ta' min jgħid li mat-tim nazzjonali Taljan huwa lagħab ġiex tazzi tad-dinja fl-1986 u dik ġo pajjiżu stess fl-1990 fejn saħansitra ġie t-tielet kien wassal it-Taljani sas-semifinali tal-Euro 2000 tal-Euro skużawni tal-1988. Ġifieri kien plejer li s-suċċess tiegħu jitkellem waħdu. Ħafna u aħna nitkellem bħala l-ġenerazzjoni li għadha tiela u jiena li niftakru ilha.
għandna nħarsu lejn Vialli bħala leader, għandna nitalmu minnu għall-ispirazzjoni tiegħu lejn il-kollegi tiegħu. U anke saħansitra meta kien jaf illi għaddej b'din il-marda terminali li qabditu 5 snin ilu, forsi ħallitu ftit żmien. Imma sfortunatament rebħitlu l-iktar logħba importanti x'ħaditlu ħajtu, xorta baqa' jgħid kliem ta' aspirazzjoni, eżempju kliem li il-mod kif tagħmel il-ħajja huwa 10% imma l-mod imbagħad differenti kif tħares lejha. Huwa kliem bħal dan illi wieħed ta' min jixtarru, li nafu kemm kellu qalbu anke l-familja tiegħu, x'kien jgħid li jixtieq jara l-itfal tiegħu jaslu sa fuq l-artal, dik hija l-kefrija tal-ħajja. Jiġifieri nieqbgħu żgur niftakru l-memorji pożittivi tiegħu. Jiġifieri u barra minn hekk jalla jitlob għalina minn hemm fuq forsi xi kaptin ieħor warajh xi darba jolli dik il-famuża tazza ta' Champions. Ta' min jgħid ukoll illi miet fl-aħħar ġranet plejer ieħor li kien jilgħab ma' Juventus. Jiena ma niftakrux, jismu minn ser żball Ernesto Callatano, jekk minn xed niżbalja kunjomu. Sfortunatament l-aħħar ġranet kienu karatterizzati minn imwiet ta' plejers ta' stoffa u naħseb il-fuq qed jilagħbu waħda mill-isbaħ logħbiet li hemm. Insemmilkom bih.